Llum hawnhekk fil-Villa B'Saigon għaw taħriġ għaddej għal grupp ta' żgħażagħ li l-hom 3 ijiem fuq ħiliet illi huma intraprenditorjali. Dan huwa il-tieni post li għandna hawnhekk Villa B'Saigon u għandna Marsa Xlokk. U rrid ngħid li f'dawn ix-xhur li għandna miftuħin hawnhekk kellna mijiet ta' żgħażagħ illi nataw l-opportunità ta' din l-edukazzjoni mhux formali f'atmosfera ta' gost wara kollox. Joġobni ħafna għax hu post vera sabiħ. Għamilna ħafna attivitajiet bħal crafts, ninġabru bħala grupp, lob. Laqani, għamilt ħbib ġodda, għamilna l-lob fl-imkien, morna kien attività, morna nixxu li kell aħna f'post u kena nisajru aħna. U kena ħafna bħala teamworks fl-imkien, għamilna l-business, bħala business għamilna l-crafts tagħna. Bek kien sabiħ laqatna ħafna. Kollok ċans terġa' tiġi? Iva, kolli ċans iva niġi.